Dawn huma t-tokki tal-qniepen iħabbru li daqqu s-satejn. Il-kampanologu Kenneth Kawki li huwa espert fuq il-qniepen telana fuq il-bejt tal-Knisja Parrokjali tal-Imqabba fejn qalilna li l-alloġġ tal-Knisja jdoq fuq 3 qniepen li mhi xi ħaġa komuni f'Malta. Dan il-fatt fl-Imqabba huwa wieħed partikolari għax min kien ikkummissjonah lura fis-seklu 18 ikkummissjona mekkaniżmu ta' alloġġ speċifikament b'din il-karatteristika. Matul il-jum l-alloġġ tal-Knisja kull kwarta, inkluż ukoll matul il-lejl, kien punt ta' referiment. Għalħin in-nies fl-imoddi kienet tiddependi fuq l-alloġġ tal-Knisja għax mhux kulħadd kien jiflaħ ikollu alloġġ personali. Kawki studja dan il-qasam u għalinna li sa mill-qedem il-qniepen inħolqu bħala mezz ta' komunikazzjoni. Dak iż-żmien l-importanti ma kienx kemm in-nota mużikali tkun perfetta imma kemm tinstema' mill-bogħod. Dari kull raħal kien jara li jkollu ampjena ikbar mir-raħal ta' ma' ġenbu. Il-ħajja tal-bniedem dak iż-żmien kienet iddur mal-kampnar tal-Knisja li kien jiddetta r-ritwal tal-ġurnata kollha. Kienu jindaqqu mis-sagristan. In-nies kienet mad-daqq tal-Paternoster ma tluħ ix-xemx u fit-8 kien jindaq l-Angelus li kien ifisser waqfa mix-xogħol. F'nofsinhar kienu jerġgħu jitolbu l-Angelus għal waqfa oħra tal-ikel. Fil-għaxija, il-ħin ma kienx fiss imma il-qniepen kienu jindaqqu manżul ix-xemx li kien sinjal biex wieħed jerfa' l-għodda u għaldaqstant il-ġurnata spiċċat. Sija wara l-Ave Marija kienet tindaq dik li tissejjaħ is-sija lejl, ritwal ieħor li kien jissejjaħ ukoll De Profundis jew tal-imwiet, marbuta ma' talba oħra magħrufa tal-mejtin li flimkien mar-Rożarju ta' kuljum kien isir tal-Palmijaw. Il-kampanologu Kenneth Kawki spjegalna kif wieħed ikun jaf x'ħin sar skont id-daqq tal-qampjena. L-arloġġ huwa punt ta' referenza millat li l-arloġġ min jisimgħu jista' ikun jaf il-ħin x'inhuwa u kwart dejjem tok wieħed u nofs tnejn neqes kwart tlieta u fuq is-sija naturalment għandek 4. Bejn is-sija u s-sitta naturalment jibda mill-1 sa' 6 tajjeb fis-7 ta' filgħaxija u ta' filgħodu jerġa' jibda bid-number 1 sa' nofsinhar jew nofs il-lejl fejn ikun 6. Raġunija waħda biex jekonomizzaw mill-ammont ta' ħabel li l-arloġġ kien jikkonsma meta idoq. Il-pinnur fuq il-quċċata tal-kampnar huwa wkoll marbut mal-importanza tal-kampnari fil-ħajja ta' kuljum. Da minħabba li kien bżonn jus biex in-nies tkun taf id-direzzjoni tar-riħ li kienet taffetwa ħafna l-ħajja tan-nies meta nżommu frasna li qabel ma kienx hemm ir-rapport dettaljat tat-temp kif imdorjin fi żmienna. Punt ieħor ta' riferiment huwa l-alloġġ tal-kalendarju li ġeneralment il-knies il-kbar kien ikollhom wieħed li kien iservi biex in-nies tkun taf id-data minħabba li dari ma kienx ikollhom kalendarju stampat, djarju jew inkella il-mobile. Lin-nies tkun taf id-data kienet waħda importanti. Bħal meta tinġabar il-qbiela, xi appuntament, xi dera l-qorti, kuntratt ma' xi notar jew bżonnijiet li kienu jistgħu jinqalgħu minn żmien għal ieħor. Lura għall-qofol tal-kampnar jiġifieri l-alloġġ fl-imoddi kien jindika wkoll il-ġirja mal-ħin saħansitra anke sakemm wieħed jista' jiekol qabel ma jsum għat-qarbina tal-għada. Mbagħad hemm daqq ieħor li huwa differenti, id-daqq ta' nofsinhar neqsin kwart jew nofs il-lejl neqsin kwart. Jiġifieri f'nofs il-lejl neqsin kwart. Qabel kienet tibda dik li ngħidula s-sawma, jiġifieri min kien irid jitqarben l-għada kien irid jibda jsum minn nofs il-lejl tal-ġurnata ta' qabel. Allura f'nofs il-lejl neqsin kwart kien idoq 17 tok biex int meta tisimgħu tiftakar li fadallek 15 minuta biex tikol xi ħaġa biex l-għada tista' titqarben.